Ir-rapport tal-Caritas juri li l-familji Maltin qed iħossu d-differenza tal-miżuri li qed jimplementa dan il-Gvern. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista dwar ir-rapport tal-Caritas ippubblikat nhar it-Tlieta. Kemm il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia kif ukoll id-Deputat Laburista Silvio Xkembri qalu li r-rapport tal-Caritas m'għandux jitqies bħala ballun politiku. U Farrugia qal li r-rapport tal-Caritas imkien ma jgħid li żdied il-faqar kontrarju għal dak li qed tipprova tinsinwa l-Oppożizzjoni. U qal li kopja b'żewġ titfal kellha żieda fi dħul ta' 2736 euro. Fisser ukoll kif familja b'ġenitur wieħed u b'żewġ titfal qed jieħu żieda ta' 3251 euro, filwaqt li koppja anzjana kellha żieda ta' 676 euro meta mqabbla mal-2012. Dawn iż-żidiet kienu kollha possibbli biss grazzi għad diversi inizjattivi li ħoloq dan il-Gvern stess. Żied li l-Gvern qed iħares ukoll lejn il-paga minima. Il-Gvern diġà beda jieħu diversi inizjattivi illi jħadem fuq anka dawk li kellhom il-minimum wage u għandhom it-tfal. Billi tom l-in-work benefit fej kien hemm bżonn illi tingħata u din żiedet il-lura il-pakkett tal-minimum wage. Imma aħna sa nkun qed nisimgħu ir-rakkomandazzjonijiet ukoll tal-Caritas bħal nkun nisimgħuhom kollha kemm huma. Silvio Xkembri fakkar kif il-Kummissjoni Ewropea stess qalet li Malta l-ewwel darba rreġistrat tnaqqis fin-nies fir-riskju ta' faqar u għażiet jgħid li l-politika tal-Gvern fir-rigward ta' faqar hija mibnija fuq żewġ pilastri, dawk ta' edukazzjoni u xogħol. U żgur li fejn jidħol daw iż-żewġ setturi il-Gvern bil-provi ta' li kapaċi wettaq ir-riżultati fosthom diversi miżuri, garanzija żgħażagħ, in-work benefit, it-tapering u diversi soċjali oħra żieda fil-pensjonijiet. U allura politika tagħna hija li nkomplu insaħħu dawn is-setturi, nkomplu nagħtu inċentiv sabiex persuna tkun tista' tidħol fid-dinja tax-xogħol u jekk hemm xi ostakoli milli dan iseħħ, aħna naraw li bħala Gvern inneħħu